jiddu jifqal-aħwa, tolbu l-Ispiritu Santu tina l-qawwa tiegħu. Fl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier ħanin nfaħruk u nirringrazzjaw tal-iġbarna flimkien bħala wliedek u familja waħda f'din il-parroċċja għażiża. Nixtieq nitolbok basa biex f'isem Ġesu inti jogħġbok tibgħat fuqna id-don u l-qawwa tal-Ispiritu Santu. Spiritu Qaddis Alla, ejjemla dil-Knisja bil-preżenza tiegħek. Nitolbok Spiritu Qaddis sabiex il-kelma ta' Ġesu l-lejla tmiss il-ħajja tagħna. Tiggranfana miegħu. Il-kelma tiegħu tfejjaqna u teħrisna. Nitolbok Spiritu Santu Alla biex inti tmiss il-qlub tagħna waqt li nisimgħu il-kelma ta' Kristu x'għandha lilna. U nduru lejk Għażiża Umna Marija. Ħarisna u proteġina inti. Ipproteġi il-grazzi kollha li Ġesu qiegħed jagħtina matul din il-ġimgħa. Slima lik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. San Giuseppe u San Franċisk. Paċi ma'kom, Sistijaj. Il-Vangelu ma'kom, ħanara. Bravi. Mela, issa sirtu esperti. San Mark, chapter 4, verse 35. Ħanerġu naqraw il-Vangelu tal-bieraħ. San Mark, kapitlu 4, vers 35. Tafu kif tfittxu fil-Bibja issa. Ħanerġu naqraw il-Vangelu li rajna l-bieraħ li qegħdin niflettu fuqu u nkomplu dak li ma nistejniex il-bieraħ. Matul dan ir-Randan, anke wara li spiċċaw l-eżerċizzi, nħeġġilkom biex bil-mod il-mod dal-Vanġelu qarawh. Fajjitkom tgħidu qrajt Vanġelu sħiħ. Tajjeb, u l-mulej jkellimkom tal-mezz tiegħu. Mela dakinhar x'insar fil-għaxija qalilhom. Ejjew naqsmu għax-xahar ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dajsa u marru miegħu dajes oħra. Hawnhekk fejn waqafna l-bieraħ. Ħanqraw il-kumplament u nispiċċaw illum. U qam riflu kbir u l-mewġ belatila għal ġod dajsa. Hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqed fuq imħadda. Qajmuh qalulu Mallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-rieħ u qal lill-baħar: Iskot, biżżejjed. U r-rieħ waqaf. U waqgħet kalma kbira. U qalilhom: dal-biża' kollu għaliex? Mela m'għandkomx fidi. U qabadu biża' kbir. U bdew jgħidu lil xulxin: dan minnu mela biex saħansitra r-rieħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-bieraħ waqafna nirriflettu SSTA, l-aħħar parti li riflettejna kienet illi ħadu lil Ġesu magħhom u qasmu kif Ġesu qalilhom. Għamlu ħaġa tajba daw, jew le? Hello? Għamlu kif Ġesu qalilhom, għamlu ħaġa tajba? Tajjeb. U x'kien ir-riżultat għaliex obdew il-Ġesu? Il-maltempata. Jiġifieri kieku m'obdewx, ma kinux jgħaddu mill-maltemp. Kieku m'obdewx kienu jgħaddu naħa l-oħra kwieti kif kienu. U llum il-parti kbira ta' dak li ħanirrifletti magħkom hija fuq din SSTA, kif Alla jallik timxi warajh u tiġik ħażin flok tiġik tajba, qatt qed tuħda l-kliem tiskandalizzawx ruħhom li tgħiduh. SSTA. Għax hija parti mill-verità tal-ħajja. Illi meta nimxu wara Ġesu, mhix garanzija illi ma jiġrilna xejn. Uħud għandhom din mentalità illi qisu li nimxu wara Ġesu isu umbrella maġika li x-xita tagħmel kull imkien basta mhux fuqi. Għax għandi Ġesu miegħi, suppost ma jiġrili xejn. Ma nafx minn fejn daħħalniha. Għaliex fil-kelma tagħha ma nsibux dejjem hekk.
L-ewwel ħaġa li rid ngħid hija din hija riħ u ilma, u l-ilma jidħol fid-dajsa sewwa. Issa l-ilma fil-Bibja huwa ambigu għaliex għandu simbolizmi differenti fil-kelma tagħna. Pereżempju l-ilma huwa mqabbel mal-Ispiritu Santu, dak li jagħti l-ħajja eżistijie. Ġesu jgħid minnu joħorġu minn hemm fih xmajjar ta' ilma ħaj. Però l-ilma għandu konnotazzjonijiet anke negattivi fil-Bibja. L-ilma daqskemm jissimbolizza l-ħajja jissimbolizza l-mewt. Fil-fatti, jekk tagħmel xi arar, l-ilma li jagħti l-ħajja jerreq jagħmel ħsara eżistijie. U fil-Bibja għandna żewġ simbolizmi tal-ilma f'sens ta' mewt. Pereżempju, meta Ġesu qal lill-Apostli nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin, is-sajjied x'jagħmel? Jaqbad il-ħut minn ġol ilma, mhux hekk? Jiġifieri jekk hemmhekk joħroġhom mill-mewt. Dak li minn l-Apostli joħorġu n-nies mill-mewt tal-ħażin u d-dub. Pereżempju, meta Ġesu jimxi fuq l-ilma, xi tfisser? Il-Ġesu qiegħed jirbaħ il-ħażen, it-toma ta' mewt. L-ilma f'dal-Vanġelu wkoll is-sinifikat tiegħu mhuwiex wieħed pożittiv. Huwa wieħed negattiv li l-ħażen jidħol fid-dajsa u jibda jerriqa. Issa kif qed ngħidu eżistijie, dawn għaddew mill-maltempata bħala parti mill-fatt li semgħu mill-kelma tagħna, mid-dixxipulat. Għaddew mixjin wara Ġesu, qed jagħmlu sewwa, qed jagħmlu dak li l-mulej jgħid, però flok ġiethom tajba, ġiethom żmerġa, ġiethom ħażina. U Ġesu fuq din ir-realtà ikellimna, darba qalilna din il-parabola żgħira li tgħid hekk f'San Mattew da. Kull min jisma' dan kliemi u jagħmel dak li qed ngħid jien, isir jixbaħ il-bniedem għaqli li mena daru fuq il-blat. Mela tisma' kliemi u tagħmel li ngħid jien. X'jiġri? Nislet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-wiefen u ħabtu għal dik id-dar. X'kienet il-konklużjoni? Iżda ma ġarfitx għax kellha sisin fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx dak li qed ngħid jien, isir jixbaħ bniedem iblaħ li benadaru fuq ir-ramel. Nislet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-wiefen u ħabtu fuq id-dar. Innutaw li Ġesu jgħid l-istess. Min jagħmel li jgħidu minn ma jagħmilx, il-widien, ir-riefnu, l-ilma, ix-xita, it-taħbit, il-maltemp se jiġi fuq kulħadd. Id-differenza hi li tal-ewwel ma jiġġarfux, tat-tieni u kbira kienet il-qerda tagħhom. Mela eżistijej, aħna mhux nimxu wara Ġesu biex ma jiġrilna xejn, inna huwa minn moħħna. Li tiżżewweġ fis-sagrament ta' żwieġ, li tibni familja fuq il-kelma tagħlla, li tibni ħajtek, li tibni xogħolok, li tibni l-valuri tiegħek fuq il-Vanġelu, mhuwiex biex ma jiġrilek xejn. Għax ħajjiġrilek, daħħalha f'moħħok u f'moħħi, eżistijej. Imma biex ma niġġarfux, mhux biex ma jinqala xejn. Neħilsu minn mentalità maġika tal-fidi tagħna, eżistijej. Ma titqarbinx, ma tismax il-quddies, ma titlobx, ma tgħidx ir-riżarju flimkien bħala familja fil-ħajja tiegħek, fil-parroċċja biex ma jiġri xejn. Imma biex meta jiġri, jew aħjar meta se jiġri se jiġri żgur, ma niġġarafx. Il-kelma tagħha ċara. Aħna ma nimxux wara Ġesu biex fil-ħajja ma jiġrilna xejn. Imma biex la jiġri aħna ma nitkisrux. Dik id-differenza li tagħmel eżistijej għaliex nibnu fuq il-blata li huwa Kristu nnifsu. Però u din ir-realtà li llum nixtieq nenfasizza u neħdu fiha b'modi differenti. Illi nimxu wara Alla u jinqalamna l-ħażen. Nagħmlu s-sewwa u naqlaw fuq wiċċna. Nagħmlu t-tajjeb li jippersegwitawna. U din dan kollu aħna eżistijej dan l-ilma li jibda dieħel fid-dajsa tal-ħajja tagħna, faċilment nibdew nagħmlu mistoqsijiet kbar f'ħajjitna. Jekk Alla hux tajjeb. Jekk hu tajjeb għaliex jippermetti dan kollu f'ħajti. Jekk hu tajjeb jista' kollox, għax forsi huwa tajjeb imma ma jistax kollox, quddiem il-ħażen huwa limitat ukoll bħali. U allura fil-każ mhux Alla, mela konklużjoni hija li Alla ma jeżistix.
Għax jew hu kattiv, jew jekk hu tajjeb ma jistax kollox, jekk ma jistax kollox mhuwiex Alla, mela Alla ma jeżistix. Din hija loġika eżistijaj li wħud minnha faċilment daħlu fiha fil-ħajja. Hemm min daħal fiha b'mod ta' teorija li hemm minha li jsir ateu. Hemm min ma jgħidx li jagħtu ma fil-qalb tiegħu hekk huwa. Aħna rnodu attenti għaliex mumenti bħal dawn meta l-ilma jibda jeħdel fid-dajsa għaliex dan mhux għax jiena mort tagħmel xi paprata u qed imbagħad il-konsegwenzi tiegħi. Qabel xi reat kriminali u qed imbagħad il-konsegwenzi, mhux għalhekk. Aħna qed nitkellmu fuq jiena nrabbi tajjeb u joħorġu ħsiena mhux kif rabejthom jien. Jiena ninvesti fi-żwieġ tiegħi, nagħmel l-araq tad-demm biex insalva żwieġ tiegħi u l-affarijiet ma jmorrux kif suppost. Mhux kif ront, mhux kif xtaqt. Għamilt minn kollox biex insalva żwieġ ta' wliedi, imma rrali. Pruvajt ngħin u ġietni għal. Qed tkellem ġid u ġietni deni. Għamilt karità u battuli bil-qares. U dan qed nitkellem illum. Għax qed ngħix il-Vanġelu, qed ngħix dak li Ġesu jrid minni. U għax qed nimxi warajh, dħalt f'Maltempata li kieku għamilt bħal oħrajn ġejt nagħmel minn kulħadd. Batt il-kulħadd nixxejjer u għex tħajti, kieku ma tħallx xejn tagħmel tħajti. L-esperjenza turina sisti. U allura quddiem dan kollu nistgħu nirribellaw nagħmluha kontrolla, u speċjali meta niġu persegwitati. L-ilma il-mewt tal-persekuzzjoni li tista' tiġi minn ġewwa fil-familja stess, tiġi minn sħabek tax-xogħol li qed tipprova timxi rett, tista' tiġi minn ġirien, tista' tiġi fil-Knisja stess, tista' tiġi fis-soċjetà li nagħmel is-sewwa u jippersegwitawni għaliex nagħmel is-sewwa. Però qabel ma nfittxu u nirribellaw, ejjew nmorru quddiem Ġesu u naraw kemm Ġesu ma daħaqx bina. F'San Ġwan, kapitlu 15, versu 20, għal hekk. Jekk jippersegwitaw lili, għad jippersegwitaw lilkom. Daħaq bina, għallinna jew warajna ma ħajmilkom xejn, għad xi darba qala, le. Għallinna jekk jippersegwitaw lili, għad jippersegwitaw lilkom. Bħala nsara nieħdu qata meta maħniex ippersegwitati mhux meta aħna. Għax jekk la trid fuħu l-alma stinten, jekk il-kliem tiegħek huwa siqlem u siqlaw, ma tittiksira ma' ħadd u tgħid il kulħadd li jaqbillu dan biżejjed fil-familja ta'. Għandek problema bejn it-tfal u kulħadd tgħidilhom li jaqbilhom. Mbagħad meta jitkellmu jiskopru li dik qed tilha jgħid u l-oħra tilha żett biex ma tfuq u ma tintel ma' ħadd. Ħalla ħadd ma jagħmellek xejn. Meta nimxu s-sewwa Ġesu għalinna l-ilma se jidħol fid-dajsa. Jekk ħatimxu warajja u Ġesu għalinna klilkom għandhom ikun iva u le. Aktar minn dan ġej mix-xika. ċarront. Jekk jippersegwitaw li jippersegwitaw lilkom. Il-problema mhux meta jippersegwitawna, il-problema meta ma jippersegwitawnix. Għaliex ma jippersegwitawx qalbi? Forsi għax min tixtiex il-Vanġelu? Min tixtiex il-verità? Tistaħba? Iktar għar Ġesu għalinna f'San Mattew kapitlu 10 vers 22. U lilkom kulħadd isir jobotkom minħabba f'ismi. Aħna l-Ġesu li jgħidilna jew għandi min nserraħkom joġobna. Ġesu tal-mirakli joġobna. Imma Ġesu li radikali li jgħidilna jekk ħatimxu warajja, jekk se timxu miegħi, jekk ħatamlu ħajdilkom jiena, se taslu ma' ħal-oħra żgur, imma sakemm taslu hemm il-maltempati fil-ħajja. Jien ma rridx nitħabbilkom li ngannakom, għax Ġesu ma daħalx bina u ngannana. Ġesu poġġina fil-verità fil-ħajja tagħna eżistijek. San Pawl li kien bħal Ġesu, isimgħu xhied il-Timotju fit-tieni ittra li ktiblu kapitlu 3 vers 2. U dawk li jridu jgħixu ħajja tajba fi Kristu Ġesu, kemm inkom tridu jgħixu ħajja tajba fi Kristu Ġesu, ollu jdejkom. Ftit hawn. Għawx ħafna fil-parroċċara jridu jgħixu ħajja tajba. Ma importax. Imma intom il-ftit li ollejtu jdejkom, ara kif tkompli. Il-kol jgħaddu mill-persekuzzjoni. San Pawl,
U dawk li jridu jgħixu ħajja tajba fi Kristu Ġesu, il-koll jgħaddu minn persekuzzjoni. Jekk iridu ngħixu sewwa eżistijaj ma nibżawx rridu nkunu ippersekwitati. Il-Vanġelu jkompli u kien fil-koppa, rieqed fuq l-imħadda. Għajmuha qalulu mallem, dan ismu xejn għalik li aħna sejrin nintilfu. Kemm hija espressjoni vera eżistijaj li meta tagħmel is-sewwa, meta trabbi tajjeb, meta tgħaddi l-valuri tajbin, meta trid issewwa fiż-żwieġ tiegħek, meta trid tagħti l-Kristu l-oħrajn joħduha kontrik, u donnu Alla u jagħmel xejn. Timu l-karba u tgħidlu ma dan mhux xejn għalik li qegħdin nintilfu. L-apostli kemm huma reali, it-talb tagħhom mhuwiex flajru, it-talb tagħhom konkret, it-talb vera dak li joħroġ mill-karba tal-qalb kif inhi. Jista' jiskandalizzawna l-apostli li talbu hekk, illa Alla qed tgħidlu ma inti tiġi taqgħu tqum il-familja tiegħi. Jiena xbajtx tisma' l-karba tiegħi nitlob għal uliedi forsi jikkonvertu. Kemm ħaddum ma tagħtix każ iċ-ċwixxa binti li qed nitlob għaliha? Kemm ħandum nipprova ninqala nagħmel it-tajjeb ninqala minn dan id-dnub u ma nistax. Dan mhux xejn għalik, donnok ma jinteressakx. Minn fuq li qed nimxi warajk, jien mhix minn dawk li ma ġiex il-Knisja da u wara bibhom kulħadd. Qed niġi warajk u ma jinteressakx. Eżisti jekk ngħaddu minn dawn il-feeling, minn din it-tip ta' talb, ma nibżawx nitolbu b'dan mod. Mhijiex dawwa, mhijiex eresija. Mhijiex toħodha kontra Alla. Jekk it-talb mhux il-karba ġenwina tal-qalb eżistijaj huwa apokrezija. U nikkarantilkom li talb bħal dan minnhom se ssibuh fis-santi, imma ħassibuh f'qalbkom. Qatt rajtu santa li titlobek? Qatt sibtu xi santa fil-baw tal-Knisja li titlobek? Ma jinteressakx inti minni? Qatt sibtu xi ħadd minnkom sab? Jolli diħ, ħajtiri l-santa fil-każ. Għax xi drabi maħniex reali fit-talb tagħna. Però hawn il-bniedem li jitlob bil-Bibja, bil-kelma tagħna. Ħansemmalkom talb li hemm fil-Bibja. Pereżempju, jekk xi ħadd minnkom jitlob il-liturġija tas-sigħat, aħna l-qassisin u l-patriti hija parti mit-talb tagħna. Nitolbu ta' spiss ċerti salmi. Salm 6, pereżempju, jgħidlek. Għaliex mulej intek imbiet? Għaliex tinħeba waqt il-bżonn? Fi gburitu l-ħażin l-fqir jaħqar. Jaqbdu fin-nases li nasablu. Il-ħażin jiftaħar bix-xewqat ta' qalbu u fir-reba tiegħu jisħet u jżeblaħ il-mulej. Ħenna lija mulej għaliex inħossni mifni. Fejjaqni mulej għaliex għadni nfarrak. Ruħi mħawda l-aħħar. Mulej int kemm se ddum ma tismani. Dur lejja, eħlisni, salvani f'ġieħ tiba tiegħek, għax ħadd mill-mejtin ma jiftakar fik. Min ifaħrek fart l-imbiet? Infnejt bit-tnejt tiegħi, kull lejl nibki fuq friexi, bid-dmuħ inxarrab sotti, għajnejja bil-biki tarqu u mfnew minħabba l-edewwa tiegħi. Kemm jista' jkun talba reali din? Meta tara ġenituri jibku għal wliedhom, jien nafx nara l-ħabs. Jien nafx jgħidu li ġenituri li rabbhom tajjeb u għandhom wliedhom il-ħabs, id-batija li joħroġ. Mhux lejl tagħmel tibki snin tagħmel tibki, mhux li mħadda x-xarrab ħwejġek kollha bidbuh. Meta l-persuni li inti tħobb ikunu huma li jferruk u jfalluk fil-ħajja wara li għamilt minn kollox għalihom. Ma kapaċi nitolbu b'dan mod aħna. Kapaċi nkunu onesti mal-Alla. Kapaċi nagħtu ċans lil nfusna quddiem Ġesu noħorġu dan. X'ma titlob xekk mara miż-żewġa li raġel qed jaqli biela jrid jitlaqa jew bil-maqlub. Raġel miż-żewġ li martu qed taqli bielu jrid jitlaqa x'ma jgħidlux il-mulej. Dur lejja weħlisni. Infnejt bit-tnejt tiegħi kull lejl nibki fuq friexi għax il-martu żewġi ma nsibu xejn naf qed jaqli bieli. Bid-dmuħ inxarrab sotti
Għajnejja bil-biki tarqu u mfnew minħabba s-sitwazzjonijiet tiegħi. Tibżawx l-appost li jekk ma' Ġesu. Ma jimpurtakx. Kemm hu sabiħ min jaf jitlob dal-mod. Anke l-Madonna ta' talbetek. Meta tilfet il-Ġesu fit-tempju, x'kienet l-ewwel azzjoni tagħha? Kif talbet? Kif kelmet il-Ġesu? Ibni għaliex għamilt innek. Missierek u jiena għandna fil-ġu għandna maqsuma. Ara taqrawx il-Vanġelu u l-Madonna saltlu, ħaj ibni, għaliex għamilt inna hekk? Taf li jiena fil-ġu għandna maqsuma. Tu taħsbu kelmetu hekk? Ma naħsibx. Ma naħsibx esistijaj. Qalba maqsuma kelmetu, issa qed titlob dan, bitmuħ fit-tixtieq, qalbi maqsuma, għaliex għamiltilna hekk? Għaliex infittxuk u ma nsibukx? Għaliex ma tkellimx illa ħad tibqa' hawnhekk? Għaliex tajtna dil-kedda? Kenna nagħmlu din il-mixja lura ma nafux fejn ħansibuk. Eżistijaj, dak it-talt nisrani. It-talt tas-santi ma ssibux. Però l-Bibja reali iktar mis-santi tagħna. Ħafna drabi provajna nagħmlu lil nfusna maqtugħajn mir-realtà ta' dak li aħna ngħixu. Quddiem Alla mur kif int. Quddiem il-mulej mur b'dak li hemm f'qalbek. Għażis hija għażis uħti. Fil-Bibja dan ngħidulu isimgħuha ma tinsewha it-talb tal-lamentazzjoni. Li anke Ġesu nnifsu talbu tafux. Tiftakru fuq is-salib kif talab Ġesu? Alla tiegħi! Għaliex laqni? Ġesu ma ddejjaqx jitkellem dak il-mod. Kien fil-verità dak talb. U Ġesu f'dak il-mument tafu x'kien qed jiġrilu. Meta dal-ilma beda jieħed fid-dajsa tiegħu stess. Kien qed jisma' tentazzjoni tax-xitan illi bdiet tiġi tfomm il-qassissin, il-kittiba u x-xjuħ, l-esperti ta' reliġjon ta' dak iż-żmien. Tafu x'kien qed jgħidulu? San Mattew 27, vers 43. U jafda falla ħajjeħilsu jekk iħobbu. U jafda falla ħajjeħilsu jekk iħobbu. Tistgħu timmaġinaw mill-karba ta' Ġesu toħroġ għall-għatier ixtlaqtni. U dawk li huma l-esperti tar-reliġjon taħt is-salib, ix-xitan jitkellem minn fommhom u jgħid il-Ġesu dal-klieb. U jafda falla ħajjeħilsu jekk iħobbu. Ix-xitan qatt tagħmel ebda tentazzjoni lilek. Alla jħobbok. X'qed tieħu bid-dal qalbi? X'qed tieħu li bqajt tiġi l-Knisja qed? X'qed tieħu billi toqgħod titlob ir-rużarju? X'qed tieħu billi toqgħod tiġi l-qudis nhar ta' ħadd kuljum? X'qed tieħu billi toqgħod tgħin l-arċibirt il-parroċċja? X'qed tieħu? Alla jħobbok jew nesik lilek. Tentazzjoni kbira li anke Ġesu għadda minnha. U Ġesu din jitrasforma eżistijaj. Minn all-għatier ixtlaqtni għal-missier nerħiruħi fidejk. Il-lamentazzjoni tagħna, il-karba reali, mhijiex disperazzjoni. Hija karba ta' fidi għaliex nemmen fik nistaqsik fejn int. Mhux għax ma nemmenx fik. Dik is-sabiħ tagħha dan it-tip ta' talb. Għaliex nemmen nistaqsi, mhux għax niddubita, dan mhux dubju, għax tant nemmen ngħidlek mulej fejn int, meta timxi warajk u kollox ġej kontra u qed naqlaħħa. U Ġesu ikompli eżistijaj. Iqum jordna jwaqqaf ir-riħ, iskod biżżejjed, u qed kalla kbira. U Ġesu jagħmilhom mistaqsija. Dal-biża' kollu għaliex? Mela ma tkomx fidi. Hawnhekk eżistijaj Ġesu jindirizza aspett li huwa profond fir-relazzjoni tagħna miegħu. Mod speċjali fi żminijiet meta kollox jiġi żmerġ. Mod speċjali meta jippersekwitawk. Meta kulħadd idur kontrik.
Meta tagħmel is-sewwa u taqlaħħa. Għaliex qed tibża? Fejn il-fidi tiegħek? Il-biża' eżistijej hija waħda mill-iktar affarijiet li aħna l-bnedmin għaddu minnha. Fil-Bibja il-kelma la tibżax, żgur li smajtuha xi darba di f'xi omelija, insibuha 365 darba. Jekk nodduhom insibuha 365 times. Darba kuljum għandna bżonn nisimgħuha. Daqskemm hemm ġranet fis-sena hemm fil-Bibja la tibżax. Jekk toddhom daqshekk hemm. Għax kuljum nibżgħu xi ħaġa. U Ġesu irid jagħtina din tibżax. Il-biża' tipparalizzak ħajtek. Il-biża' twaħdek. Il-biża' ma tħallikx tirriskja. Il-biża' ma ttikx tama. Il-biża' ma tħallikx tagħmel pass il quddiem. Il-biża' ma tħallikx terġa' tagħti ċans fil-ħajja. Il-biża' tifgek fl-affarijiet tiegħek stess. U għalhekk Ġesu jgħidilhom għalfejn qed tibżgħu? Fejn il-fidi tagħkom? U kieku Ġesu jagħmel din mistoqsija lilna, aħna bantla r-risposta tagħna. Daqqa nibża' u daqqa nafdak Ġesu. Daqqa nafdak u daqqa nibża'. Filgħodu ngħidlek li nafdak, filgħaxija nerġa' nidħol fil-biża'. Filgħaxija ngħidlek li mhux ħanafdak, filgħodu jfetti li nafdak. Aħna hekk eżistej. Sekonda iddur il-verżjoni għax il-qalb tagħna kien u toħduhiex bi-kbira. Alla jafna aktar minn nafu lil nfusna. Però inħeġġiġkom illi quddiem din il-kelma ta' Ġesu. Aħna l-insara, aħna li rridu nimxu b'mod radikali wara Ġesu bis-serjetà. Fuq dal-punt għandna bżonn konverżjoni kbira. Il-ħajja tagħna m'għedniex Ġesu qalilna jew naqsmu n-naħa l-oħra? Iva jew le? Waħda mill-affarijiet li rridu naqsmu għan-naħa l-oħra matul dawn l-eżerċizzi hija mill-biża' għall-fiduċja. Wieħed mill-passaġġi kbar u profondi li n-Nisrani jrid jagħmel hija mill-biża' għall-fiduċja. Issa xi darba nsuqu bil-first u xi darba nsuqu bil-rivers fuq din il-ħaġa. Lanċa ġejja oħra sejra mill-biża' għall-fiduċja hekk. Quddiem u lura. Però kemm jista' jkun eżistej. Irridu nimxu quddiem. Irridu nisimgħu l-kelma ta' Ġesu. Aqsam in-naħa l-oħra ejden. Aqsam in-naħa l-oħra ejt ismek. Aqsam għan-naħa l-oħra. Tista' tduru lejn xulxin tgħidu għal xulxin? Ejja malaj, come on, ġaqalbu. Dur lejn xulxin. Aqsam għan-naħa l-oħra. Mill-biża' rridu naqsmu għal fiduċja. U biex ngħinkom nitlu ftit fuq dinna. Nixtieqkom tirrealizzaw ħaġa li jgħid Sant Agustin li repetija l-Katekiżmu tal-Knisja. Li hija ħafna importanti u speċjali meta aħna niddubitaw imma Alla fejn qiegħed. Għaliex qed jippermetti l-ħażen f'ħajti fid-dinja fil-Knisja. Għaliex nimxu wara Ġesu jiġri dak li jiġri. Sant Agustin jgħid hekk ħanida b'mod sempliċi biex ma nikkomplikawx l-affarijiet. Jgħid Alla jista' kollox. U għaliex jista' kollox mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Aħna ħafna drabi Alla li jista' kollox equals. La jista' kollox imissu ma permettix il-marda fuqi. La jista' kollox imissu ma permettix biex tiegħi jitkisser. Alla jista' kollox min tlabt imissu ma permettix li t-tifla separat minn mar-raġel u n-nebqutijiet jista' spiċċjaw bandla bejnietom fil-qorti. Alla jista' kollox imissu ma permettix illi ġew jisirquna d-dar u sta ngħixu beżgħin. Alla jista' kollox imissu ma permettix li ġabbinawni fuq il-post tax-xogħol. Alla jista' kollox imissu ma permettix li jiena ġejt imweġġa fil-ħajja. La jista' kollox. Sant Agustin jgħidilna isma' kunu profondi. Alla li jista' kollox ma tfissirx biss li jista' jżomm il-ħażen li jiġri u x'inhu. Imma x'jista' kollox jista' jagħmel xi ħaġa li ħadd ma jista' jagħmilha li mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. U din tkun il-fidi soda tal-insara. Bħalma mill-ħażen aħna bdejna randan. Waqt randan nimmeditaw il-passjoni.
Il-passjoni tista' tħares liha bħala migrazzjoni tal-ħażen. Tal-ħażen. Kristu traduti binat, msawwat, maqtul, kulħadd dar kontrih, il-minfejja jgħidulhom salbu. Il-ħażen. Tista' tara trionf tal-ħażen. Għax fl-aħħar qatluh għaddit tagħhom. Saħarsu l-flus biex qatluh. Għax il-verità nixtruha bil-flus, anke llum il-ġurnata, sfortunatament. Imma nistgħu naraw eżistiri ta' kif mill-ħażin Alla joħroġ it-tajjeb. Mill-ar ħażen ħarġet is-salvazzjoni tagħna. Dak huwa Alla. Din il-fidi, meta Ġesu qed jgħidilna fejn il-fidi tagħkom? ċemlu din li minn dil-maltempata jiena nista' noħroġ xi ħaġa tajba. U toħroġ xi ħaġa tajba minn dil-maltempata. Imma aħna rid ikollna din il-fiduċja f'għall-eżistieri li Alla mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. San Pawl fil-Trattew Rumani kapitlu 8 vers 28 jgħidilna hekk. Ma dawk li jħobbu l-Alla kollox jaħdem jitfit magħhom għall-ġid tagħhom. Ma dawk li jħobbu l-Alla kollox jaħdem jitfit magħhom għall-ġid tagħhom. Kollox. Għall-eżistieri mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Anka mill-ħażen tad-dnub tiegħi. Anka mill-ħażen tad-dnub tagħna. Dan huwa l-kurdun tagħna l-patrijiet. Taraw? Ħabel. Ifisser, norbituh ma' qadna, ir-rabta mal-Vanġiel. Hawnhekk għandna, m'għandix taqsam mal-politika imma insomma, għandna 3 oqidi li huma 3 wedijiet tagħna. Meta nkellem iż-żgħażagħ ma speċjali barra minn Malta nispjegahomlhom il-voti tagħna b'mod sempliċi. No money, no honey and the boss. No money hija l-faqar. No honey maħniex mistewġin and the boss għaliex infittxu nobdu dak li nberiq lilna. No money, no honey and the boss. Imma insomma, danna biex nagħtikom eżempju. Dan huwa ħabel. Immaġinaw kieku qattajna l-ħabel minn nofs. Ġub, nqata'. Id-dnub tagħna kif qatarna. Imma nagħmlu għoqda. Ħanżidu mal-lijem. Tafu x'ġara? It-truf resqu aktar li xulxin. U jekk nagħmel għoqda oħra, erġajt tax-xaqta u żbaljajt, il-ħabel dejjem jiqsar mal-kull għoqda li tagħmillu. Taqblu miegħi? It-truf jersuq li b'xulxin. Id-dnub tagħna hekk jagħmel Alla eżistijej. Intom taħsbu li d-dnub tagħna jbedna minn Alla? Jista' jbijak lilek minn Ġesu qalbi, però ma sta qatt tibijek il-Ġesu minnek. Qatt. It-truf jingħaqdu iktar ma nagħmluhom uqiedi, ma nqattaw il-ħawdu. It-truf tal-ħabel jiġu ta' qrib xulxin. Qed taraw kif Alla mill-ħażin joħroġ it-tajjeb. Jiddependi minna nħalluh x'jagħmel dan eżistijej. Jiddependi aħna nixbdu l-fiduċja li l-mulejna fdawh x'jagħmel dan. Mhux biżżejjed li nemmnu f'Alla, irridu nafdawh u nafdawh f'dal-punt li mill-ħażen mill-mart tiegħi kapaċi toħroġ xi ħaġa tajba, mit-tifrik tal-familja tiegħi kapaċi toħroġ xi ħaġa tajba. Mit-tifrik ta' wliedi, mit-tifrik tas-soċjetà ta' żminijietna, jekk m'għandniex fidi nitkellmu biss il-ħażen li hawn. Min jafda f'Alla mill-ħażen kapaċi jara t-tajjeb. Alla mhux it-tajjeb fil-ħażenijiet joħorġu. Jiena meta mor inħabs il-proġinier qed ngħidulhom. Ħobb nużaw l-espressjoni. Jiena fil-midneb irid nara l-qaddis u xogħli bħala saċerdot huwa li noħroġ il-qaddis minn ġew midneb. Tifhmuha? Xogħli hu li noħroġ il-qaddis minn ġew midneb. Ma rridx nara l-ħażen li hemm fik, irid nara l-grazzja li hemm fik. Xi drabi laqqas int ma tara, għax min jogħdos fil-ħażen ma jibqa' xara t-tajjeb tiegħu u l-Alla jaħdem ħajtu. Però min qed isir jiġbaħ il-Ġesu irid joħroġ it-tajjeb mill-ħażin. Dik fiduċja f'Alla. Michelangelo meta kien jagħmel l-arti l-iskultura, darba qalulu ma kif tagħmilhom dawn l-iskulturi. Allura mina fil-blokka tal-irħama nara l-istatwa imbagħad inneħħi dak li jużejjed. Ġesu hekk jagħmel magħna. Jara x'bija tiegħu fina u rid iżejjed, imma aħna kapaċi nagħmlu ma' xulxin, għandna l-għajnejn u l-idejn ta' Alla. Li anke quddiem l-iktar persuna li qed tħawwad fil-ħajja tiegħek. Kapaċi tneħħi żejjed u tibqa' tara l-immaġni ta' Alla ġewwa fiha.
Jekk aħna nimxu wara Ġesu bis-sirji tal-mulej nafdawh b'dan mod, bl-iktar mod radikali jeżisti. Din il-fiduċja falla quddiem it-tbatija, quddiem l-esperjenzi jibsa, quddiem il-persekuzzjoni, quddiem it-tnub tagħna, quddiem il-fallimenti u l-miserja tagħna. Hija ċavetta ta' salvazzjoni tagħna tafux. Ġesu darba minnhom Sammattew qalilna Matthew 18:1-3. F'dak il-waqt resqu d-disċipli lejn Ġesu staqsew mela minnu l-akbar fis-Sandra Smawit? U sejjaħ li tfajjeġ kejk jemedu f'nofshom qalilhom tassew ngħidilkom jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma titlux fis-sarfa tagħna. Żgur, mhux forsi. Issa tfal iż-żgħar jgħidu li intom ġenituri, il-virtu tagħhom huwa li jobdu magari. Imma tfal iż-żgħar jafdaw ma jobdux. Meta Ġesu qalilna siru tfal żgħar għallinna obdu l-Alla f'kollox, le, għax mhux ħanamluha. Imma jridna nafdaw l-Alla f'kollox. Għax it-tfal iż-żgħar dik li għandhom. Jafdawk, anke kif sabtu saqajhom u jibku u jeqirdu, jafdawk. Ma jobdux, imma jafdawk. U l-mulej hekk jeżisti. Jaf li aħna xi darba mhux ħanobduh ħalamlu ta' rasna. Donnu li ma nibduhx jara għajnejh, imma li ma nafdawx le. Għaliex? Għax kif tieqaf tafda m'hemmx aktar relazzjoni. Inti tista' ma tobdix tgħidlek il-mara u r-raġel u nibqgħu għaddejjin, niġġieldu nagħmlu paċi. Imma titla' l-fiduċja f'xulxin. Meta għandek adulterju x'inhi li tbarweġa? Li raġel ma bdikx, li l-mara ma bditekx, mhux il-fiduċja l ma titlaq. U dik li diffiċli biex iġib lura fil-ħajja. Għax il-fiduċja hija l-bażi tar-relazzjoni. Eżisti. L-tfal ma jagħmlux li tgħidilhom kważi tistennija f'ċerta età. Però kieku kellhom jgħidulek pama ma nafdakx, jgħidli xibqa' fik. Li ma jagħmlux li tgħid inti tala' għajnik. Imma jgħidulek ma nafdakx, tispiċċa kollox. Fejn m'hemmx fiduċja ma ngħixux aktar flimkien. U għalhekk Ġesu qalilna siru tfal żgħar. Il-mulej jridu nafdawh. Eżisti. F'dan l-ilma li dieħel. U għalhekk jgħidilna l-fiduċja jew l-biża' x'qed jaħdem qudiemkom. Li nemmnu falla ngħidu li jeżisti mingħajr ma nafdawx. Eżisti tafu min jagħmel hekk? Ix-xitan. Isimgħu ftit xejn ġabru fl-ittra tiegħu. Imma xi ħadd jista' jgħid int għandek il-fidi u jiena l-emil. Urini l-fidi tiegħek mingħajr l-emil u jien urik il-fidi tiegħi mill-emil tiegħi. Inti temmen li Alla huwa wieħed. Kemm minnkom jemmen li Alla huwa wieħed hawn irfu' jdejkom? Ma tantx hawn insara. Okej, stajt insara. Inti temmen li Alla huwa wieħed. Tagħmel sew. Però simgħu xi jsanġarbu. U x'jagħtem ukoll jemmnuh u jitredu. Aħna meta konna l-Parkinson's nibdew nitredu, eżistijej. Ix-xitan ukoll jemmen li Alla wieħed u jirtot. Però x-xitan li Alla ma jafdaħx. Jekk int temmen falla u ma tafdaħx, at best, inti bħax-xitan qalbi. Tafu li id-dawwa tan-nisrani mhux min jgħid il-ħaq u jiġbidha balla, mhux dak. L-insara jidaw, fil-maġġoranza tagħna nidaw aħna mingħajr il-ħaq. Tafu x'inhi id-dawwa tan-nisrani li jgħid li jemmen falla, il-ħadd jgħid ikkredu fil-Knisja, jiena nemmen falla wieħed u kif joħroġ hemm barra, il-Alla ma jafdaħx. Li tgħid li temmen falla u m'intix tafdah, qed tagħmel ħaq minn Alla li mhux ta' min jafdak mulej. Gravità di. Stadi għalina qegħdin hawn mhux hawnhekk għalija l-ewwel wieħed. Għax biex paċ hawnhekk faċli. Qed nipaċċi rasha. Tiġi biex tgħix. L-ilma diħel fid-dajza. U ġisejlek fejn il-fidi tiegħek ejden. U jiena nixtieq inħeġġiġkom bil-tiegħi minn qalb. Illi matul din il-ġimgħa ejjew naqbdu ċirkostanzi konkreti fil-ħajja tagħna. Ejjew nkunu reali. U naraw ftit jien x'inhuma dawk iċ-ċirkostanzi fejn jiena Ġesu m'iniex nafdah. In-nuqqas ta' fiduċja quddiem l-ilma li jidħol u jereq huwa l-erq ta' ħafna ħażen ieħor f'ħajjitna.
Kuhu kelli ngħidilkom x'kien id-dnub oriġinali ta' Adam u Eva. Maġġoranza ta' nies jgħidulek għax ma bdewx id-diżobbedjenza. Alla għalhom tiklux minn dik il-frotta u kilwa. Però ismaw il-katekismu tal-Knisja kif jispjega il-waqa oriġinali tal-bniedem, jiġifieri il-bidu ta' kull waqa tiegħi. Il-bniedem imġarrab mix-xitan ħalla tintemm f'qalbu il-fiduċja li kellu fil-ħalliq tiegħu. Abbuża mill-libertà tiegħu u ma bdiex il-kmandamenti tagħna. Dan kien l-ewwel dnub tal-bniedem. Kull dnub ta' wara huwa att ta' diżubbidjenza lejn Alla u nuqqas ta' fiduċja fit-tieba tiegħu. Il-bidu ta' dnub fil-ħajja tagħna meta aħna nifqu nafdaw lil Alla li huwa tajjeb quddiem l-iskandlu ta' tbatija tagħna. Hemmhekk jibda jaqa' kollox. Aħna fil-mixja tagħna li nimmaturaw, li ninbidlu. Qegħdin hawn biex ninbidlu f'takru xedna l-bieraħ. Qed nagħmlu mixja, qed naqsmu, m'aħniex għażiżi. Aħna rridu nifqu nħarsu lejn Ġesu miċ-ċirkustanzi. Irridu nħarsu lejn ċirkustanzi minn Ġesu. Nerġa' ngħidha. Irridu nifqu nħarsu lejn Ġesu miċ-ċirkustanzi. Jekk irbaħt is-Super 5 il-mula jħobbni. Jekk ma rbaħtix, Alla nesini. Jekk kollox mar tajjeb, Alla miegħi. Jekk kollox mar ħażin, Alla mhux miegħi. Alla narah miċ-ċirkustanzi. Il-bidla tagħna tkun illi bil-maqlub mhux inħares lejn Alla miċ-ċirkustanzi, imma li nħares lejn iċ-ċirkustanzi mill-lenti ta' Alla. Din hija naqsam lejn in-naħa l-oħra. Ma ninterpretax l-imħabba ta' Ġesu lejja skont ma jiġrili. Fil-każ Ġesu fuq is-salib se tgħidlu mhux Alla tiegħi li xtaqtni, se tgħidlu kemm tobodni. Għax minn fuq li għamilt li qed dak li ħadd is-salib. Imma Ġesu jinterpreta s-salib mill-lenti ta' Alla u jgħid missier nerħi ruħi f'idejk. Jibqa' jafda f'dak il-punt eżistijaj. Aħna għandna bżonn nagħmlu din il-qabża matul din ir-Ramadan. Ma nibqgħux inħarsu lejn Alla skont iċ-ċirkostanzi ta' ħajti, imma nħares lejn iċ-ċirkostanzi tal-ħajja mill-lenti ta' Alla. X'jiġri kif jagħlaq dal-Vanġelu? Mill-maltempata kbira, il-kelma Griega kbira hija mega, hawnhekk, taqa' kalma kbira. Ġesu jibdel dan kollu iskot biżżejjed. Kemm hu faċli biex issikket maltempata? Għal Ġesu kelma kull ma jrid jgħid. Hija l-qawwa tal-kelma tiegħu li ġġib kollox postu, mhijiex il-qawwa tagħna, imma l-qawwa tiegħu eżistijaj. U għalhekk għandna bżonn nkunu nismetla tal-kelma tagħna. Għaliex se jsikket mhux intu mhux jiena, imma kelmtu. U allura din il-maltempata li xobdew, il-Vanġelu jagħlaq jgħidu dan minnu. Dik it-tbatija kollha li għaddew minnha għal xi servit. Servit biex jiskopru minnu Alla veru. Dan minnu. Bis-saħan sitra il-baħar u r-riħ jobduh. Tistgħu tirrealizzaw l-żmien jibes li għax nimxu wara Ġesu naqilgħuha it-tbatija tal-innoċenti jew tagħmlek ateju jew tagħmlek kredenti iktar, turik iktar minnu Ġesu. L-għażla hija f'idejna. L-Apostli kellhom din l-għażla din id-dgħajsa. Jew ma jinteressakx f'daqqa waħda dan minnu. Dawn huma l-istess nies. It-talba tal-lamentazzjoni kemm se ddum. Kemm se ndumu hekk wieħed mis-salmi jitlob. Kemm se ndumu hekk f'dik ċirkustanza. Għal f'daqqa waħda baqgħet kalma kbira. Il-Vanġelu jispiċċja bit-tranquillità u bl-istaċib, mill-paniku għall-kalma, mill-biża' għall-fiduċja. U l-Vanġelu jagħlaq u waslu in-naħa l-oħra. Dak li Ġesu qal fil-bidu seħħ. Ejjew naqsmu għan-naħa l-oħra.
fejn il-mulijiet jibat nesisti se naslu u ippermettu li narabija. In-naħa l-oħra vera hija l-mewt tagħna. Intom lesti li tmutu. Għanni xaraw, guys. Tista' tmur għand it-tobba kollha li trid qalbi. Tista' tmur għand pellegrinaġġ fuq l-oqbra tal-qaddisin kemm jogħġbok. One day you're gonna die. Face it. Inti kont naħdem l-isptar waħda mill-affarijiet li kont inħobb nagħmel jiena daqsxejn ma jnax xi kont għandna. Hija ngħin in-nies imutu. Għax ħafna drabi ħadd ma jgħinek tmut. Kulħadd irid ibella għalek li insa tgħix għal dejjem fuq l-art. Kitba, Ġesu qed jgħidilna rnasmu naħa l-oħra. Darba qatt ma ninsa. Ħafna drabi l-isptar kienu jqabżu ili. Nies bħalkom jqabżu ili. Nies tal-Knisja. Li suppost jemnu ħafna. Mbagħad jemra xi ħadd għall-album. All right. Jiena ummi kienet marida milux tgħix kien inkwetajta li wkoll. Tħoss bħala bnida. Fader, tista' tagħmillu l-grisma minn wara l-bib jekk jista' jkun ħalli ma jarakx. Fader, għandi dada ħażin, tista' tmur taraħ però ara l-oħrajn. U mbagħad tara lilu magħhom ħalli ma jindunax. Fader, tista' tagħmillu l-grisma ta' parsi qed titlob miegħu u ma tgħidlux qed tagħmillu l-grisma. Imma din hija fidi. Di preparazzjoni għandha l-oħra. Darba qatt ma ninsa, kellna każ ta' persuna li kien marid u kien marid mod stramb. Li iktar ma jersaq lejha il-mewt iktar iħossu aħjar. Għax xi drabi l-isptar titgħallem illi persuna tkun ħażina, taqleb għat-tajjeb u ma tlaqa waħda tmut. Il-ġisem jirreaġixxi hekk. U niftakar meta qalu isma' dana litteralment iħossu tajjeb, imma verament wasal lejn l-aħħar. Għallu tista' tkellmu fader, tram il-lebe għal kollha. U l ħaġa li għamilt battir kulħadd il-barra. Jekk da wasal l-aħħar, u ħadd ma qallu ngħidu jien. Ma jgħidlux. Xi għandek ma tgħidlux ħajn ta' Alla. U bil-mod il-mod qed nitkellem ma' dal-individwu kien ilu 60 sena ma jgħid. Mur tgħidlux. Bil-kalma, bil-prudenza, bil-mħabba, bil-ġentilezza. Assolutament. U għamel rara rarun. 24 sija wara kien qudiem il-ħalli miet. Mur tgħidlux. Hekk. Biex naqsmu naħa l-oħra ngħaddu mit-taħbit, anke biex titħabat qalbi. Għamlu l-mut f'daqqa u min jagħmellek ġimgħa kunija. Alla jaf x'inhu bżonn il-bniedem. Minn ħażin joħroġ it-tajjeb. U l-mulej jagħmel li jogħġbu. U jaf x'inhu bżonn vera tagħna. Imma aħna preparati għal din ħaġa. Għax din ħad tkun l-aħħar qabża li nagħmlu naħa l-oħra SSTA. U irrealizzaw ħaġa. Imma affarijiet fil-ħajja tagħna għax dan iż-żmien jiġi anke biex nagħmlu qrara tajba. Illi f'għajnejk jista' ma qed nagħmel xejn ħażin, jien ma nħoss li qed nagħmel ħażin. Qalbi għalaq ħalqek għax il-ħażin mhux jitħossint. Intom qatt smajtu b'xi ħadd li jmur l-isptar għandu ġeħaw jagħmlu l MRI u jsibu kansaraw u kien fuq u qatt m'għanduna bih, qatt smajtu ivew le. Ma kienx iħossu. Mela x'ma tħossokx ħażin jiġifieri inti m'għandek xejn. Il-ħajja turik kien li għandek mart fuqek. Intom il-coronavirus smajtu bih. Smajtu bih hu. Hawn xi ħadd minnkom rah. Hawn xi ħadd rah. ħadd ma raħu, imma jeżisti. Smajtu li hawn nies li għandhom il-virus u m'għandhom sintomu? Smajtu? Mela li m'għandek sintomu ma jfissirx li m'għandek xejn. Li ma nħoss li qed nagħmel xi ħaġa ħażina ma jfissirx li jiena okejta. Il-verità mhix li tħoss. Mur għamel MRI u X-ray, u l-verità toħroġ l-eżerċizzju X-ray fid-dawl tal-kelma tal-Alla. Is-san jgħid fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Inti taf da makna mejta li turik xemm fik. U temmel li hu vera. Kapaċi nafdaw l-Alla daqshekk. Għandna dil-fiduċja li jgħidilna huwa vera. Eżisti li jgħidilna hu l-ikbar ġid għalina. Li jgħidilna hu se fejn jaqla.
Ħbieb, mill-Maltem ħanaddu, anka biex naslu n-naħa l-oħra, biex nimxu wara Ġesu se ngħaddu mit-taħbit tagħna, biex nimxu wara l-Malej se jkunu persegwitati, niżiraw it-tajjeb u naqilawha, però l-fiduċja tagħna falla m'għandha qatt tonqos. Dis-santa li tajtkom ta' Ġesu, tal-ħnina divina, Ġesu Santa Faustina għalha biex tikteb hawn. Tafu xi Ġesu għada fuqkom is-Santa aqbdu għaftit, nagħmlu biha. X'qalilha biex tikteb Ġesu? Qiegħda miktuba fuq din is-Santa? Iva u le? Tajjeb. Mela llum tridu tagħmlu ħaġa oħra. Tridu ssibu mument waħedkom personali jew flimkien bħala koppja. U tiffirmawha intom u tiktbu Ġesu jiena nafda fik. Ismek, kuljomok u d-data tal-lum. Jekk hemm bżonn la tmut tgħidulhom jagħmlulek is-Santa tal-Mut ukoll jiena. Dik dak it-testament tagħna. Jien nafda fik, però bażla b'deċiżjoni. U mhux meta kollox huwa okej, meta kollox okej jew knocked out. Taf daħil Alla, eżisti. Għamluha bejn lejla u għada sakemm niġu għall-eżerċizzi tagħna. Jew tmur l-quddis f'xi ħin, jew titolbu l-lejla bejnietkom, jew għada matul ġurnata. Imma ħu deċiżjoni. Mulej jien se nafdak, anke ma nħossokx, anke ma narakx. U ħaniktibha Ġesu jiena nafda fik ismek u d-data ta' meta ħatiktibha. Ħatgħid dakinhar jien għamilt għażla f'ħajti. U min issa ndur lura minnha. Come with me. Ġesu jiena nafda fik. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Grazzi mill-qalb li konna hawnhekk is-sistijaj nitlobkom sabiex titolbu għalija, jiena nitlob għalikom matul din il-ġimgħa, jekk il-bammin irid nhar il-ġimgħa nagħlqu mument ta' adorazzjoni u talba l-fejqan. Kemm talba l-fejqan fiżiku, tal-fejqan spiritwali, emozjonali, fejqan fi żwieġ, fil-familja, fir-relazzjonijiet u lidna, qed ngħid dan biex nippreparaw ruħna u niftħu qalbna beraħ. Ġesu ħaj u għadu jfejjaq fostna wkoll. Ħalli nagħmlu din mhux biss nisimgħu wara l-mandu il-preżenza tiegħu. Amen? Il-lejli tajjeb ikunu berqin.